Il-politika fija ħafna sabiħ, jodda qawwija biex tagħmel il-ġid u nappella biex min irid jagħmel id-differenza ma jaqtax qalbu. Klim l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi waqt intervista estensiva waqt il-programm l-erba' fost il-ġimgħa fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Intervista li matula kienu trattati diversi episodji fil-karriera politika ta' Lorenz Gonzi, Speaker tal-Parlament, Ministru tal-Politika Soċjali u Prim Ministru. Il-politika twassal għal dawn l-affarijiet li tara lil pajjiż li ħareġ ta' nies, li tara lil pajjiż li salva l-ħajja tan-nies, li tara lil pajjiż li rebaħ l-ammirazzjoni tal-komunità internazzjonali, li f'mumenti diffiċli, b'deċiżjonijiet diffiċli, u għamel dak li kien hemm bżonn li jsir. Lorenz Gonzi kien qed jirreferi għal pożizzjonijiet li ħadet Malta fil-kriżi tal-Libja 10 snin ilu, f'mumenti diffiċli meta bdiet tikber il-pressjoni biex ikunu ritornati l-ajruplani militari li kienu niżlu f'pajjiżna. Ma jiena sa nibgħat arma li toqtol in-nies lura lil min qed joqtol in-nies tiegħu stess, jiġifieri sa npoġġi lil Malta kompliċi f'dawn l-atroċitajiet. Jien ħassejt li Malta u l-poplu Malti ma setax ikun kompliċi f'dan li konna qed naraw f'dil ħruxija li inkluż tisma' dak id-diskors li kien għaddej minn Gaddafi stess. Mument ieħor li karatterizzat mexxija ta' Lorenz Gonzi kienet il-mixja sabiex adottajna l-munita euro fl-2008. U wastqar li pajjiżna ddaħħal il-munita f'mument eżatt hekk kif ftit xhur wara feqqet il-kriżi finanzjarja dinjija u pajjiżna kien isofri ferm iktar kieku ma laħħaqniex indaħlu l-euro. Malta rnexxielha tirkeb il-kriżi finanzjarja għax kellha munita Ewropea li żammita f'dak il-maltemp miex għal qudiem. Għax li kieku ma kenniex il-munita Ewropea bil-lira Maltija jiena ma nafx kien jiġri, anzi naħseb nafx kien jiġri. U allura kienet deċiżjoni tajba li jiena nħares lura u ngħid iva dik deċiżjoni oħra tajba, għamlet tajjeb għan-negozju tagħna, għamlet il-Malta iktar kompetittiva, enitna biex nagħmlu riformi li kien hemm bżonn, ħalli dak ir-riformi għamilniehom meta konna komdi, mhux meta konna darna mal-ħajt. Dwar il-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi fakkar kif dawn l-aħħar 50 sena u fuqhom il-Partit Nazzjonalista biddel il-pajjiż mill-eruq u dejjem offra viżjoni. Din il-viżjoni jrid iwessaħħa, jissustanzja u jippreżenta lill-poplu Malti. Mistoqsi dwar Bernard Grech, Lorenz Gonzi qal li għandu ammirazzjoni lejn il-kapijiet kollha tal-Partit Nazzjonalista, kemm dawk ta' qablu kif ukoll dawk li ġew warajh, għax jaf is-sagrifiċċji kbar li tirrikjedi din il-kariga. U qal li Bernard Grech qed jagħmel biċċa xogħol tajba u jidher li l-poplu qed jirreaġixxi għalih. Naħseb li l-immaġini tiegħu proġettata hija ta' persuna sinċira li għandu il-polz tiegħu wkoll fuq fejn huma l-ikbar challenges għall-pajjiż. U allura nawguralu minn qalbi u jidher ukoll li l-poplu Malti qed jibda jirreaġixxi għalih. L-eks Prim Ministru għad lura milli kkummenta dwar il-kontroversji attwali. Iżda dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, Lorenz Gonzi qal li din hija ġerħa kbira fuq il-poplu fuq il-pajjiż li nistgħu nfiqu minnha biss jekk issir ġustizzja sħiħa u nitalmu minn dan l-episodju ikraħ biex ma nerġgħux naslu f'dawn il-livelli.